Uffiċjal eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada kkonferma fil-Qorti li Edward Caruana talbu jgħaddilu ċ-ċekkijiet għall-pagamenti lill-kuntratturi bir-raġuni li taħt tkun li bekk ikun jista' jikkordina aħjar xogħlu. Brian Giorgio li jaħdem fl-accounts iddikjara li huwa għamel dan wara li talab permess u dan ingħatalu mis-superjuri tiegħu. Il-każ huwa dwar skandlu żvelat lejn l-aħħar tal-2016 fejn jingħad li Edward Caruana kanvażer tal-Ministru Evarist Bartolo qassam personalment ma' 9 miljun euro f'ċekkijiet lill-għexieren ta' kuntratturi u nies li taw xi servizzi jew fornew xi materjal għal proġetti fl-Iskejjel tal-Gvern. Dan kollu f'perjodu ta' madwar 3 snin li matulhom Caruana kien imexxi l-proġetti infrastrutturali tal-istess fondazzjoni. Fil-Qorti fejn Caruana qed jaffaċċja akkużi ta' frodi, korruzzjoni, falsifikazzjoni ta' dokumenti u tixħim, Brian Giorgio ddikjara li t-talba kienet waħda mhux tas-soltu. Dan għaliex normalment minn kellu pagament pendenti kien jiġbor iċ-ċekk personalment wara li jipprovdi rċevuta fiskali u jiffirma reġistru bl-iskop li jkun hemm rekord tal-pagament. Al kontrarju, ħadd ma ffirma ċekkijiet imqasma minn Caruana li fil-maġġoranza tagħhom kienu għal xogħol fawdex. Saħansitra anke l-irċevuti fiskali għaddew għand il-Fondazzjoni minn Caruana nnifsu. Il-każ ikompli fil-ġimgħat li ġejjin.